Fil-jiem li ġejjin pajjiżna mistenni esperjenza temperaturi għoljin fejn qed ikun imbassar li temperaturi massimi ta' kuljum se jkunu bej is-36 grad Celsius u 37 grad Celsius. Għal dan il-għan fi stqarrija id-Direttorat għal promozzjoni tas-saħħa u l-prevenzjoni tal-mard ta' pariri lil pubbliku dwar l-importanza li ttieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa biex kulħadd jieħu ħsieb saħħtu. Fost dawn il-prekawzjonijiet hemm li wieħed ma joqgħodx fi sħana billi jevita li jkun barra waqt il-perjodu ta' sħana b'11 ta' filgħodu u l-4 ta' nofsinhar. Appell ieħor kien dak biex il-pubbliku iżomm frisk joqgħod f'kamra bl-arja ikkundizzjonata, jixrob ħafna ilma u jilbsu ħwejjeġ ħfief. Dan filwaqt li ntqal li qatt m'għandu jitħalla ħadd b'mod partikolari trabi, tfal żgħar jew annimali ġo vetturi magħluqa pparkjati. Intqal li temperaturi għoljin jikkawżaw telf ta' ilma mill-ġisem b'rati maġla. L-awtoritajiet tas-saħħa sostnew li sħana tista' taffettwa lil kulħadd, madankollu ċerti persuni għandhom riskju akbar ta' ħsara serja fosthom l-anzjani speċjalment dawk ta' aktar minn 75 sena, trabi u tfal żgħar, persuni b'mart kroniku bħal kundizzjonijiet respiratorji, nies bi problemi ta' saħħa mentali u ħaddiema li jaħdmu fuq barra. L-awtoritajiet tas-saħħa qegħdin jafżaw lill-membri tal-pubbliku biex jieħdu il-prekawzjonijiet meħtieġa biex jipproteġu lilhom infushom mill-effetti ta' sħana u biex jieħdu parir mediku fuq 2-1-2-3-1-2-3-1 jew iċemplu fuq il-numru 112 f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza bħal heat stroke. Irrakkomandat ukoll li wieħed jara kif jinsabu l-qraba, il-ġirien u l-ħbieb anzjani tagħhom, b'mod speċjali jekk jgħixu waħedhom. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' iżur is-sit beatstheheat.gov.mt.